Fi spazju kreattiv qed ikunu eżebiti abbozzi ta' 4 opri tal-arti monumentali li wara proċess ta' għażla pubblika se jkunu qed isebbħu l-ispazji miftuħa madwar it-toroq, il-flyovers u l-modijiet pedonali fil-proġett tal-Junction tal-Marsa. 4 timijiet ta' artisti lokali qed jużaw azzar, ċeramika, materjal minn ġebel riċiklat u materjali oħra biex joħolqu dawn ix-xogħlijiet artistiċi għoljin aktar minn solar. Il-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Burge spjega kif dawn l-istrutturi flimkien ma' tħawil ta' ammont ta' siġar se jsebbħu l-akwati tal-ikbar proġett infrastrutturali f'pajjiżna. L-infrastruttura li għamilna l-Marsa Junction, proġett ta' 7 miljun, l-ikbar proġett infrastrutturali ta' kull żmien fuq it-toroq tagħna, ma konniex kuntenti, ridna nżidu 600 siġra indiġena u 25,000 arbuxell. Però mhux biżżejjed taqqas. U allura issieħibna mal-Ministeru responsabbli mill-Kultura u mill-Arti mill-fondazzjoni illi għandu fih danu sabiex l-artisti resqu l-qudiem proponew affarijiet interessanti ħafna u fi ftit ġimgħat ħanarawhom installati f'dan il-proġett mill-isbaħ u jitgawda mill-poplu kollu. Id-diżinji tax-xogħlijiet artistiċi jintażlu minn fost 56 proposta li ġew sottomessi f'sejħa internazzjonali ta' Infrastruttura Malta b'kollaborazzjoni ma' Spazju Kreattiv. 36 parteċipant kienu Maltin fil-waqt li ġew sottomessi proposti minn 7 pajjiżi oħra. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali u l-Arti José Herrera spjega kif din hija turija ċara li l-Gvern qed jagħti l-importanza neċessarja lis-settur artistiku. Namalgamaw il-bżonn li jkollok infrastruttura qawwija b'saħħitha f'dan il-pajjiż mal-bżonn li aħna jkollna livell artistiku, estetiku u kulturali qawwi f'dan il-pajjiż.